של פרוחנה למחבה לתליפנה תינל פיירת ניסחה היללו נסמתה לבנת הריס לכתיתנה انزل هدينا وردي لنا الخمسين هيا فينا بشرونا بالاختيار تعيشي الخيال يسينا فلسم tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Lejk mulej jinnerfa ruħi, Alla tiegħi, fik jiena nittama u ma nitħawwaċ. Ma jifirħux l-edewwa tiegħi minħabba fija. Kull min jittama fih ma jitħawwaċ. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dil-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjet Giusi Gawci. O Alla li tista' kollox, anqal fil-fidili tiegħek ir-rieda li bis-saħħa ta' mejjel tajba joħorġu jilqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex jissieħbu miegħu fil-lemenja tiegħu, jistħolhom jiksbu s-saltna tas-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-profeta Eżajija. Il-kelma li ġiet fdera lil Eżajija bin-Namos dwar Ġuda u Ġerusalem. Qatt jiġri fl-aħħar jiem li l-għolja tad-dar tal-mulej togħla l fuq mill-ċaċet tal-muntanji u tintrefa l fuq mill-għoljiet li qatt jiġru l-ġnus kollha. Kotra ta' popli qatt jiġu jgħidu ħalli mmorru u nitilgħu fuq l-għolja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakob biex jallimna triqatu u nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax minn Sion joħroġ it-tagħlim, il-kelma tal-mulej minn Ġerusalem. Il-mulej jagħmel il-ħaq bejn il-ġnus u jaqta' s-sentenza bejn ħafna popli. U huma jibdlu x-xwabel tagħhom f'sikek tal-moħriet u l-lanez tagħhom f'imnieġel. Ebda ġens ma jerfa' x-xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra ma jitalmuwiex iżjed. Ejja, dar Ġakob, ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, inwieġbu, immorru ferħana f'dar il-mulej ngħidu, immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem ngħidu, immorru ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Lejha tribujiet titilgħu, it-tribujiet tal-mulej ngħidu, immorru ferħana f'dar il-mulej.
itolbu sliem għal Ġerusalem. Ħajkollhom is-sliem dawk kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm is-sliem ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Ngħidu, immorru ferħana f'dar il-mulej. Minħabba ħuti u ħbiebi, ħallini ngħidlek, islim għalik. Minħabba f'dar il-mulej, Alla tagħna, nixtieq illi jkollok il-ġid. Ngħidu, immorru ferħana f'dar il-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Mulej, Alla tagħna, ejja ħa teħlisna. Itfa fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Kafarnaum u resaq fuq wieħed ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu: Sinjur, id-dar għandi l-qaddej mixħut mifluġ u batut wisq. U qallu Ġesu: niġi jew infejqu. U qallu ċ-ċenturjun: Sinjur, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi, iżda int għid kelma biss u l-qaddej tiegħi jifieq. Għax jiena wkoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jiena stess għandi soldati taħti li l-wieħed ngħidlu jmur u jmur u lil ieħor ngħidlu ejja u jiġi u lill-sir tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu mixja warajh: tassew ngħidilkom f'ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. U jien ngħidilkom li qed jiġu ħafna mill-Lvant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abram u ma' Iżak u ma' Ġakob fis-saltna tas-smewit. Il-kelma tal-mulej. Bil-qeda nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Interessanti il-Vanġelu tal-lum huwa impressjonanti. Għaliex? Għax Ġesu baqa' mistaġeb bil-fidi ta' dan ir-raġel pagan li ma kienx jemmen. Jiġifieri ma kienx jemmen falla ta' Iżrael. Imma dan raġel kien għamel qatt ta' fidi f'Ġesu fil-waqt li wera kemm ma kienx jistħoqlu li Ġesu imur għandu. Għalkemm talab il-għajnuna tiegħu, imma xorta waħda naraw il-fidi li kellu f'Ġesu. U allura l-fidi hija tassew rigal fil-ħajja tagħna. Għandna l-fejn nirringrazzjaw lil Alla li konna nies minn tal-bidu li l-Apostlu missierna San Pawl ġejtina żderrija tal-fidi. U allura x'irridu nagħmlu eżis? Xorta waħda rridu nieħdu ħsieba din il-fidi biex tibqa' ħajja. Insaqquha ħalli ma tinxifx. Issa il-fidi tiġi minn fejn? Mis-smigħ tal-kelma tal-Alla. Tifatti anke Ġesu qalilna minnu minn Alla jisma' il-kelma tal-Alla. U intom intomx minn Alla għaliex għax ma tisimgħux il-kelma tiegħu. Kemm hija importanti eżis biex il-fidi tagħna tibqa' mixewla. Irridu nisimgħu il-kelma tal-Alla. U f'dan l-avvent nitolbu sabiex insiru aktar ħbieb tal-Evanġelju tal-bxara tajba. Il-Vanġelu huwa mezz ta' ferħ għalina l-insara għax fih
hemm ħafna affarijiet sbieħ li nistgħu nitgħallmuhom u npoġġuhom fil-prattika. Allura nitolbu l-Ġesu li se jsir bniedem bħalna. X'ħan ngħidulu? Għenna fil-mart u fit-toqol tagħna. Bil-wieqfa. Il-feddej tagħna ġej biex jagħti l-bxara tajba lill-fqajrin. Bil-ferħ ta' qlubna nofrulu dawn it-talbiet tagħna filwaqt li ngħidulu ejja mulej u la tiddawarx. Ejja mulej. Għall-Knisja sabiex tkun sinjal ta' tama u salvazzjoni għal bnedmin kollha ngħidu. Għal pajjiżi li għadhom bżonn il-paċi u għal organizzazzjonijiet internazzjonali li jaħdmu għalija nitolbu. Għal morda u għal kull min jinsab mafus bil-problemi tal-ħajja biex ma jitilfux it-tama fil-qawwa ta' Kristu li jista' jfejjaqhom nitolbu. Għal komunità sabiex matul dan l-avvent toħroġ tiltaqa' mal-mulej bit-talb u bl-emejjel ta' karità nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. Ejja mulej, ħalli żżurna bil-paċi tiegħek, il-preżenza tiegħek fil-kelma tiegħek u fl-Ewkaristija timlina bil-ferħ. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti. Widlub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti li aħna qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li inti tagħtina fis-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien raddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li inti ħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-seb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet,
mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, smewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, Osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis, tassew inti Mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek Mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Ġużi Gawċi li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huwa bil-magħmudija mitfibnek u bħal ibnek. Ekku kol fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-erbieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik ikun li tritint kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk Mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub
u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewtijek kif rid minnek li missiru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu li ġwanni għal fuqu. Dan hu l-ħaruf talla. Dan hu li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol tagħti s-saqf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Joġobkom bil-wieqfa u nagħmlu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tloħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel u l-qaddisin kollha tiegħu nitolbu. Għamel mulej li l-misteri li għal-jom inġbarna ikunu taġġita għalina, għallimna bihom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.